Fil-Gżira Awċija ġew inawgurati l-ewwel stazzjonijiet tal-servizz ta' bike sharing, servizz imniedi minn Malta Public Transport. Dawn iż-żewġ stazzjonijiet jinsabu ġewwa l-Venda fir-Rabat u fil-Port tal-Imġar. Dan is-servizz bl-isem ta' tal-linja Bike joffri sistema ta' bike sharing li topera minnu lejn numru ta' stazzjonijiet apposta. Wara reġistrazzjoni ta' darba wieħed jista' jiġbor rota minn kwalunkwe stazzjon u jsuq sal-eqreb stazzjon tad-destinazzjoni tagħhom. Il-Ministru għat-Trasporti Imborġ saħaq kif dan il-proġett huwa importanti biex ikun iżjed modi ta' trasport sostenibbli. Qed inkomplu ninvestu f'modalitajiet differenti, mhux biss bil-karozza tradizzjonali, mhux biss allura b'tal-linja li tibqa' l-iktar mezz sostenibbli ta' trasport, imma mbagħad anke permezz ta' moturi u llum is-servizz ta' roti tal-elettriku li żgur ma jniżżux, żgur ma jħammġux u issa dan is-servizz naraw jinfirex madwar il-Gżira Awċija wkoll. Min-naħa tiegħu l-Ministru għall-Għawdex Clint Camilleri qal li s-sistema hija konvinjenti u mingħajr emissjonijiet. Dan propju huwa servizz ieħor li apparti li ser noffru mode of transport li huwa nadif u li huwa alternattiv għal dak konvenzjonali, qegħdin ukoll ninkoraġġixxu dejjem aktar l-użu tal-enerġija alternattiva, new modes of transport u kemm jista' jkun ukoll inħajru lil dak li jkun li jaqleb il-vetturi tiegħu anke sabiex juża dawk li jaħdmu bl-elettriku.